Wara l-aħbar li ħarġet il-ħadd dwar is-suppost font illi kien twaqqaf minn Stewart u li minnu kienu qed jitħallsu l-politiċi implikati f'dan id-dil skandalus, issa aktar minn 24 siegħa wara il-kumpanija ħarġet tiċħad dak li ġie rapportat iżda konfermat li veru kienet qabdet lill-Lecuter għal servizzi ta' konsulenza. Stewart stess ikkonfermat ukoll li ħalset lill-Lecuter għal dawn is-servizzi illi skont ingħataw għal perjodu limitat. L-istorja kollha ddur mal-fatt li ftit wara li spiċċaw mill-kariga kemm Joseph Muscat kif ukoll Conrad Mizzi iffirmaw deals ta' konsulenza marbuta ma' Lecuter fil-waqt li Keith Schembri huwa wkoll suspettat li jbenefika indirettament mill-Political Support Fund. Stewart min-naħa tagħha qed tiċħad għalkemm spiċċat tattakka lil Vitals u takkużhom milli ħallew djun ta' 60 miljun euro. Il-kumpanija Stewart qalet ukoll li huma kienu jingħataw sptarijiet b'faċilitajiet diżastrużi u binjiet abbandonati illi kienu infestati bl-asbestos. Għalkemm din l-istqarrija imkien ma tagħmel referenza għal miljuni illi ingħataw Stewart minn flus il-poplu propju biex isir l-investiment meħtieġ f'dawn l-isptarijiet.